Il-verità vera bil-Malti tinstema' isbaħ vojta l-logħba. Għadu kemm daħal wieħed partikolari hekk. Però ħanitkellmu fuq id-domino effect fl-eżerċizzju. Eżatt. Ma nafx anke r-reġija għandhom x'ċans ħantihom biċċa xogħol forsi jekk lejn ħalluha ta'. Imma hawn anke minn daw il-klips iż-żgħar, Ġan, ta' meta inti tmiss domino waħda u jaqgħu id-dominos kollha, dak jidhru domino effect. Fil-fatt bħalissa għandna domino effect ta' distrazzjoni fil-kontroll. Jara kif ħares lejn. Kulħadd jagħmel l-istess ħaġa, bis-serjetà. Tajjeb. U fil-fatt fuq dik xtaqt naqbad għallum għax hemm min jgħidlek imma il-famuż exercise, tajjeb li tant inti issemmi u tipritka bih. Għaliex għal ħafna nies ma jibdluh ma' xejn, għaliex hemm min jgħidlek ma slimmissu nipprova illi nibqa' nagħmlu dejjem u diffiċli biex naqtaw, sar parti minn rutina. Minħabba dali qed ngħidulu domino effect. Fejn inti jkollok oġġett wieħed, illi dak l-oġġett wieħed ikollu impatt qawwi fuq ħafna oġġetti oħrajn. Għalhekk id-domino effect li semmejna tal-video, illi inti twaqqa' waħda u jaqgħu id-dominos kollha. Bħal xiex, mela immaġina Ġan ħanamlu messa xena, kif jgħidu Taljani. Illi inti qomt filgħodu, mela normalment imdorri tajt isma' jiena l-ewwel ħaġa filgħodu nagħmel l-exercise. Mela il-fatt li inti mdorri tagħmlu, ħammur hemmhekk mill-ewwel, diġà qisu ġismek anke meta qomt preparak għax jaf issa jmiss l-exercise. Mela ġismek beda jħejji. Bħalma ftit ta' żmien ilu smajna pereżempju illi anke Ġesu flor tal-Ġetsemani ma kienx qed jgħaddi għaddu mill-passjoni imma għax jaf x'inhu ġej għalih beda jerq l-araq tad-demm. Jiġifieri ġismek jibda jantiċipa dak li ġej. Issa, bil-kontra, ovvjament, l-oppost ieħor ta' Ġesu li kien jaf li kien ħajgħaddi minn dik it-tortura kollha, l-exercise għax aħna nafu illi wara ħadd tħossok vera tajjeb, ħajkollok iktar enerġija u ħadd ma iktar konfidenti, ġismek stess jibda kważi jikrea dik il-kilba, iġri mmur, ħan iżvoga, ħan ixxejpja, etc. Anyway, mela, dika mill-ewwel pass li inti qod filgħodu u tajt jiena ġej l-exercise. Mela, l-antiċipo, kif jgħidu bit-Taljan. Issa, meta inti għamilt l-exercise, waqtu naturalment, speċjalment meta dek fil-bidu, ħadbati. Ġifieri, anzi, jekk inti m'intix qed tagħmel dak l-effort, m'intix ħatara riżultat. U tbati naqra iktar wara. Ekku, u ħafna nies jaħsbu Ġan illi dik it-tbatija ma tiflaħx għaliha, però fil-verità inti naf li inti sportiv illi għaddejt minna wkoll di. Li waqt li qed tagħmilha dik l-adrenalina, dik il-motivazzjoni qed tgħidlek ibqa' dej anzi, mhux qed tgħidlek iqaf Ġan, qed tgħidlek ibqa' dej għax qed nieħu gost nagħmilha. Il-ġisem tant qed jieħu pjaċir li anke moħħok jibda ma nafx x'inhu ma dal-feelers li jitfalek li kieku tista' tibqa' dej bl-eżerċizzju. Jiena nħobb nassoċja, ħobb inġib dal-eżempju, ġieli tkun qed tant titħaq bil-qalb illi taf li qisek qed tweġġa bid-daħ imma tixtieq tibqa' titħaq dak it-tip. Dak il-mument ma jispiċċax. Eżatt, għalmi qatt esperjenza l-exercise il-feeling huwa simili illi qed tweġġa imma qed tieħu gost tagħmilha allura tibqa' tagħmel iktar minnha. Tweġġa sa ċertu punt. U mhux tisforza l-kelma, tisforza u tieħu pjaċir, dik hija tajba. Issa, wara mela inti qed ngħidu għamilt l-exercise vugajt, striħajt, wara ara kemm tajba. Waqt li ġismek b'mod naturali qed jagħtik iktar enerġija, fl-istess ħin qed tħossok aktar kalm. M'għandekx b'dik iċ-ċertu nervi u ansjetà, mela qisek qabbadt il-mobile maċ-charger, imma fl-istess ħin għandek iktar kalma. Tara mhux tab xejn illi wara, hawnhekk fejn ħanibdew nwaqqgħu dawk id-dominos, ħadd tħossok aktar pożittiv, ħadd tħossok iktar produttiv. Issa, wara exercise normalment nafu x'jiġi Ġan, tiġi x-shower. Mela inti għax trenjajt għandek bżonn tinħasel. U nafu wkoll li meta tinħasel, apparti li inti huwa feeling sabiħ li tneħħi dak il-ħmiex minn fuqek, ix-shower minnu nnifsu qed jikkalmak. U jistimulak ukoll għall-ġurnata. Qed jerġa' jistimulak għall-ġurnata, qed jerġa' jifriskak, mela inti qed tħossok illi literalment terġa' bdejt minn ġdid. Normalment ukoll hemm min jgħidlek niekol xi ħaġa wara x-shower imbagħad, allura dik oħra. U tinżilek iktar għasel, għax tgħid isma' ħraqt il-kaloriji u issa almenu nista' nieħu. U ġismek ara kemm tajba għandu iktar bżonna, mela inti ħadħoss li dak li għamilt issa għandek bżonn ġismek titimgħu. Il-guilt effect. Totalment differenti jkun, eżattiment li ma tmux tieħu xi erba' figolli tal-għajt, tajjeb, għax għadhom hemm mal-Bajo jew ma' Lawrence, tajjeb dika. Lawrence qed joqgħod attent. Lawrence bil-ħaqri tinfaħru qudiem kulħadd. Ngħidu għadi għax. Naħseb naqbdu kemm naqbdu miegħu il-messaġġ wasal. Ġifieri u eżempju, ġifieri li kieku aħna nibqgħu għaddejjin iktar minn Ġunju, lest li noħolqu klabb tal-fitness. Wow. Mhux fan club ta' Lawrence.
Le, mhux fan club tiegħu, ikun u l-maskot. Il-maskot. U eżempju għal ħafna, ġifieri. Vera. Vera. Ġan, li rrid ngħidlek ukoll, waqt l-exercise, għax inti tkun qed tereq u għax inti anke tħoss il-bżonn ħadd ixrob aktar ilma. Ma dik hija domino effect oħra li ħafna nies jgħidulek jien ma tantx nixrob ilma. Li inti ikollok bżonnu dak l-ilma waqt l-exercise tajjeb huwa sintomu ċar illi number one, ovvjament, għandek bżonnu biex tibqa' dej tagħmel dak l-istess exercise. U number two l-ilma ġan huwa bħal pjanti. Meta inti jissaqihom huma ħajjikbru, huma ħajjiżviluppaw. Ġismek l-istess. Meta inti ħassaqih ħatiżviluppah, jiġifieri ħad ittonjah. Allura id-dera ħad tkun aħjar? Is-saħħa tiegħek ħad tkun aħjar, mhux ġast jiġifieri il-kolesterol, il-pressjoni, il-mar tal-qalb, imma anke s-saħħa fiżika. Kemm niflaħ inqendel, kemm niflaħ indum għaddej matul il-ġurnata, kemm norqod tajjeb bil-lej. Domino effett oħra nsemmilek ġan issa. Hija illi l-għada, ċowe dak il-lejl stess ħanpoġġielek hekk, dak il-lejl stess li inti ħatorqod, dik ir-raqda ħatkun aħjar, allura l-għada ħatqum ħafna aħjar. Iġifieri għavolja inti qed tagħmel l-exercise, ġibna l-eżempju aħna l-ewwel ħaġa filgħodu, allura kważi qed tagħmlu 24 siegħa qabel il-ġurnata li jmiss, però sabu ċar kristall illi jekk inti ħad tagħmel l-exercise ir-raqda li jmiss ħatkun vera tajba, allura inti ħatqum ħafna aħjar ukoll. Allura għalhekk ġan, din hija sejjaħtilha jiena domino effect. Illi meta għamilt oġġett wieħed waqqajt domino waħda, u f'dan il-każ jiġifieri introduċejna nofsija kollox exercise fil-ġurnata tagħna, ara kemm ħallejt impatt fuq affarijiet oħrajn. Hemm iktar oħrajn. Waħda minn tnejn nistgħu nifokaw fuqhom. Kemm tixtieq qalbek? Waħda minnhom li qed tiġini f'moħħi huwa illi tibda tkun aktar konxju tax-se sajjar u tax-se tixtri meta sajjar. Allura ħatifranka l-flus. Ħatibda tara l-isma tal-ħanut mhux ħajbella għalek kollox. Ekku. Imma ħatibda tara fil-kwalità. Kemm tal-ikel u anke tax-xorb, għax tibda tgħid wara dak l-effett kollu jiena ħanispiċċa nieħu l-ħin. Di interessanti, hemm min jgħidli u ġiet tkellimni ġan jiena u int, imma daqskemm li l-ikel healthy, meta inti qed tikol b'ammont kontrollat mela qed jgħidulek isma' nutritionist u dietitian dan huwa l-ammont li għandek bżonn. Inti mhux ħadd tmur is-supermarket u kull ma tara bajnejk tixtrih. Għax taf x'ammont għandek bżonn, mela ħafna nies jispiċċaw jiffrankaw mhux tal-li jonfqu inqas, ġifieri tola l-kwalità u jonqos il-prezz. Ukoll. Għax dik it-tajba ta' ġir tal-supermarket stajt kollok tasar minn hawn. X'inhi nutrienti qed tieħu il-persuna? U x'kontellajt mhux ovvju. Ovvjament. U fejn hemm mit-sokkor iraħħas il-prezz ħafna drabi. Kabbarlek. Imma mbagħad mill-banda l-oħra ħajħa kabbarlek postijiet oħrajn. Full waste. It-domino oħra illi nżida mal din il-korda li qed tagħmel inti, ma' din linja li qed tagħmel inti, hija illi dak li tgħix inti u kif tgħix inti ħajaffettwa ta' madwarek. U jekk ma jkunux ta' appoġġ għalik, ħaġġibhom jissapportihom. Jalla, ekku. Taraf ħafna familji u ħbieb. Ekku. U normalment nifokaw fuq il-negattiv ġani li tuffiħa ħażina tfaħ tħassar, kan nestru sħiħ. Imma kultant dak l-eżempju pozittiv, l-eżempju jkaxkar. Tkellimna kemm il-darba wkoll illi inutli bniedem xjajt imma x'jagħmel aktar li ħanikopjaw, mela jekk jiena missier ma nistax ngħidlu tifel isma' tpejjeb x'ibni daw waqt li qed ngħidlu hekk għas-saħħa tal-argument qed noffoħ fuq għax daħajda kemm ipokrita missieri. Għajjeb l-istess ħaġa. Meta aħna ħanejdu l-itfal isma' ċaqlaq minn hemm ta' dejjem fuq dik il-logħba hemm. Mur iċċaqlaq inti l-ewwel ħabib. Ħajaraku. Jew għal bżonn ħudu miegħek jarak, jew ħudu miegħek u ħallih jagħmel l-exercise dejk. U mbagħad enfasizzalu illi jagħmel bħalek, lead by example. Mela dik hija domino effect oħra. Mela għal daqsxejn ġan, kull ma minna xejn ta' barra minn hawn, daħħalna nofsija exercise fir-rutina. Għax hemm dik in-nofsija exercise il-qatna ħafna plattini bġebla waħda, x'la safar inħobbhom jien, mhux dak il-qatna ħafna safar bġebla waħda. Il-qatna ħafna plattini bġebla waħda. Ġuna għadu miftuħ le ġifieri. Għandidlu suġġett. Għajjem, imsemmu l-plattini, nimra fuq il-plattini. Allura, dak li jkun, meta aħna naqbdu il-rutina tal-ġurnata, emmin jgħidlek u għaxina ħirti wassal it-falem, mbagħad irid imur nagħmel ix-xirja, u mbagħad irid niltaqa' mar-raġel, u mbagħad għandi appuntamentek. Jgħidulek jekk jibqa' li ċans nagħmel l-exercise. U nafu x'jiġri ġan. Ġrat lilek, ġrat lili. Dawk l-affarijiet li ma daħħalx fil-kalendarju ma sarux. U dejja nkunu ċari, għamilt anka jien bħala żball fil-passat, pereżempju fejn tidħol anka relazzjoni tiegħi. U iwa, issa naraw fejn immorru jew meta noħorġu. Lu iwa, l-imbagħad, inħobb ngħid hekk jiena ġan, l-imbagħad ma jsir qatt.
normalment. Imbagħad nagħmilha, imbagħad naraw, dak ma jsirqat. Ma xi trid tagħmel? Trid tgħid isma' jiena daw it-tliet nofsijat speċifiċi matul il-ġimgħa, jiena ħammur nagħmel nofsija exercise sura ta' nies, idealment kif dejjem insemmi. Ikun hemm min qed jiggwidak. Idealment ukoll illi tkun fi grupp ħalli anka dak is-support system tgħid kelma qabel kelma wara. Illi inti għaddejja minn di bħal għaddejja, kuku taf kif kont meta bdejt, issa ħafna ħjar. Meta titkellem ma dak li kun tagħmel il-kuraġġ ukoll. Jista' jkun li titkellmu fuq affarijiet m'għandhom x'jaqsmu xejn mas-saħħa u mad-dera. Imma għax sempliċement għamilt il-ħbieb, intom qed tagħmlu l-kuraġġ il xulxin biex tibqgħu għaddejjin. Mela dik oħra wkoll. Nissuġġerixxi wkoll speċjalment li sa tibda s-sajf li tkun f'ambjent li jkun ikkontrollat anke l-arja. Ġifieri nafu li l-ara huwa wieħed minn dawk l-iskużi u għax issa sħana meta tmur. Le, u jgħidulek, ġifieri tmur ġo postiet u jkun hemm riħat intentara illi tgħidina x'tejn iġi nitrenja. Ġifieri dik responsabilità ta' min jieħu ħsieb li fġieħ issewwa u ġi anke tidħol postijiet riħat ta' brokli taqsam. Fġieħ issewwa, ma tagħmlux li dak li jkun kuraġġ biex jitrenja. Imma mbagħad fl-istess ħin ġan issib min li jgħidlek isma' fija u va jiena Pelé. Hekk insemmu l-Pelé kien jitrenja ħafi. Iġifieri mbagħad illum għandek daw il-footballers illi ma li tmisshom jaqgħu mal-art jekk ma jkollux xara bleżat posta ma jieħux ritratt ma tazza wara. Iġifieri mbagħad jiġi anke mill-individwu kemm karattru. U mhux hekk, kemm les idirsisti. Għax skużi dejjem hemm, il-ħin kollu u kull tip. L-importanti li nsemmu dejjem ġan, kemm inti qed issib motivazzjoni b'dawk l-affarijiet illi ibeżżawk. Mela, ejja nerġgħu nagħmlu daqsxejn ta' recap ħafifa. X'inhu huma dawk l-affarijiet illi jiena jekk ma nagħmilx ħaġa fuqhom illum naf u nibża li ħajmorru li għall-ar. Jista' jkun il-pressjoni, jista' jkun il-mar tal-qalb, jista' jkun illum qed nitla' 10 tarġiet unejja nibża li jsiru 8 tarġiet, 5 tarġiet klieta unejja. Jista' jkun li ngħaddi minn xi xaddiet il-bużnanna, it-sija. Jista' jkun li nibża li diġà issa 16 mhux jiġini, all right, ħajkolli ma nkabbar aktar. Dak huwa x'ma nixtieqx li jiġri. Minnaħa l-oħra, u din issuġġerixxi li jinkitbu fuq karta by the way ġan. Taqbad biċċa karta tikteb x'ma tixtieqx li jiġrilek, x'ma tixtieqx li jmur għall-ar. Fuq in-naħa l-oħra tal-karta, la intiqsam ta' min-nofs, ħa tikteb fejn tixtieq li tasal. Jien nixtieq nilbes sajsten, jien nixtieq ikolli ħafna iktar enerġija, jien nixtieq norqod aħjar, jien nixtieq li nkun produttiva. Nista' niekol li kelli nħobb. Eżatt, għax ironikament jekk qed nagħmel l-exercise għandi bżonn nikol aktar, u mhux anqas. Vera point tajjeb prosit ta' sewġan. Jien nixtieq li meta mmur nixtri flok ma jitkerħu li jgħidu li m'għandix is-sajżis tiegħek, nidħol fil-ħanut u nażel ir-rejt. Jien nixtieq li jekk jgħidu li mxi magħna l-baħar mhux noqgħod nistaħba jew ngħidilhom li huwa dak iż-żmien tax-xahar, imma ngħidilhom iwa jaħa marru għax inħu gost niġi, so on and so forth. Naħseb mhux 3 minuti ħadlek? Le, għandek pata flun. Importanti, il-floor manager tagħna għamel dik il-qabża, sema minna, l-importanti li timxi fuq il-passi tal-floor manager tagħna wkoll u dak ir-raġuni tiegħu biex nabbi iktar qalb. Eħe? Għandu xejn qata xar ħelwa? Ejwa, kienet tinnota. Vera, le, dejjem fresh. Dejjem fresh. Fresh and clean, eh? Fresh and clean. Fil-fatt il-mistieden li jmiss qed joħloq karattru ġdid ieħor fuqu. U l-mistieden li jmiss donnu aħjar jieħu parir ma min il-floor manager jitrimja l-leħja għax naħseb wasal ukoll. Jekk qed jagħmel. Ħalejtek, il-sil, inti vera ma tuħor t-sokkor imma l-sinek bit-sokkor. Ibatti għalih. Qed jitkellem fuq xi ħadd li huwa komiku, attur, kittib, jiddib u ukoll wieħed mill-aktar nies kreattivi illi għandna fid-dinja mhux biss lokali imma anke madwar l-Ewropa. Gordon Borello jkun miegħi minn hawn ftit tal-ħin ieħor għall-intervista tal-ġimgħa.